B'investiment ta' kważi 600,000 euro, Aġenzija Support kompli tissaħħaħ il-faċilitajiet taċ-ċentru Ħajja Indipendenti Sonja Tanti permezz ta' xogħol estensiv ta' tisħiħ u żvilupp. Iċ-ċentru li huwa fih dan Aġenzija Support joffri servizzi u assessjar speċjalizzat għal persuni b'diżabilità biex jgħixu ħajja aktar indipendenti fil-komunità. Minnu joperaw diversi professjonisti fosthom speech language pathologists, fizioterapisti u occupational therapists. Matul l-aħħar 3 snin żdiedu n-numru ta' kliniċi għat-terapisti, inħolqot training room għal sezzjonijiet speċjalizzati ma' professjonisti u ġenituri, kamra għal sensory motor sessions u spazju aċċessibbli fuq barra għal sezzjonijiet ma' tfal. Fiċ-ċentru ta' Ħalfar għadna kif inaugurajna dan il-post li fl-aħħar xhur konna naħdmu biex insaħħuh, inkabruh biex fl-aħħar mill-aħħar il-professjonisti tagħna u l-ħaddiema tagħna ikollhom iżjed spazju fejn nagħtu dan is-servizz li tant huwa bżonn już għal numru ta' persuni b'diżabiltajiet differenti. Is-servizz ħares lej assessjar ta' communication aids, anki għandna driving school hawnhekk u numru ta' servizzi oħrajn. Iċ-ċentru joffri wkoll assessjar għall-użu tas-siġġijiet tar-roti, mobility scooters, assessjar tas-sewqan, simulazzjonijiet tas-sewqan u modifikazzjonijiet fil-vetturi. Persuni li jagħmlu użu mis-servizzi jistgħu wkoll jiġu riferuti għal skemi differenti fosthom l-Empowerment Scheme u l-iskemi tal-vetturi. Matul l-2025 390 persuna għamlu użu mis-servizzi differenti offruti miċ-ċentru. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li dan l-investiment għandu jwassal biex aktar persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom ikollhom aċċess għal servizzi aktar moderni u professjonali iffokati fuq il-potenzjal u l-indipendenza ta' kull individwu.